kipa dek su marjixi laħħalli marjixi minn ta' snin għax tara siġlek u għek. Għatma marija ta' xaħġa. Le madom xin. Mela, għawix għubinna jħana. Jien għandi. Tifaġ bħiġa laħtur s-sijan. Zaj. Kelli kuġini jien. Mill-lisa, minna ħadisju ma' l-bahar. Tal-għu n-nisma għana? Ma tamiex jemma t-iġiġ. Nissala għadni kruwasa, ħams il-lira s-sija.